inti mimmeta konta dek zaħira ħafna, kem kellek zmin? L-ewwel darba li bdejt induna li something's not right. Jina ħanejdlek, di semmejta kem il-darba, jina għandi 41, missiri il-lumejiet. Thank you. Għandi missiri il-lumejiet 37 sena. 37 sena ilu daw l-affarijiet kienu tabu kbira, ġifiri. U lill-ommi ta' tifel ta' 4 snin kien ġa nota li kien hemm xi ħaġa differenti fija. Inti kont boj ta' 4 snin. Ġifiri kont boj ta' 4 snin u kien ra li hemm kont effeminata. U nfatti lill-ommi għalla naħseb it-tifel ħajkun hekk. Għas kien hemm kelma dak iż-żmien, ġifiri trans, whatever, għas kienet teżisti. Fimt kien hemm forsi sissi l-kelma. U l-mamma għaltlu ta' tixkra speċi għadu zaħir. Pero minn dejjem jiena, dejjem rajt u ħassejt ġibda li affarijiet li għamlu l-bniet. Ġifiri jekk kienu ma' lop, jekk kienu ma' ħwejjeġ, jekk kienu ma' affarijiet dak kollu li huwa mad-dinja ta' mara. Issa ġiex toqgħod tgħidli li għax hawn min jgħidlek, inti tagħmilha bi soħat. Ġiex tgħidli li tifel terba' snin. Min ikkondizzjonani meta jiena twilit minn om normali, ħajja ħanejdu hekk, om u familja normali. Min ikkondizzjonani li lili inħobb affarijiet tal-bniet u mhux tas-subien, mhux sinjal li ġo moħħi jiena twilit hekk u l-pjan talla kien hekk u jiena tkellimt ukoll ma' assisin u assis partikolari minnhom qalli meta mort inqer. Essat mux qrara, mort nitkellem miegħu, għalli inti aġina fidejn Alla u la Alla aġnek dak il-mod tippruvax tinbidel. Fader, ta' 4 snin kienet diġa bdiet fosdi, mhux sinjal li Alla rida hekk din li Alla ħalaqha hekk. Issa lil min inkellem li. Le, wieġeb lila, qed nirrepeti l-mistoqsija li għamlet lek hi. Allora, tgħidi li hi mhux. Ija, għaltilek, għaltilek. Le, fil... Ħares, le, ja. Ħani. Ejja, ejja, ejja. Mela. Saqsiħ il-mistoqsija. Il-mistoqsija jadi. Tifel terba snin li maġiċi kondizjonati, ġvrina ma rabbawniċ zoċ gejs, jew zoċ lesbjani, rabbitni ma ommi u bissiri. Kif jina terba snin kelli dik il-ġibda li jina irrit nkun tifla u trabbejta tifel, kien żmien ieħor. Imma dejjem xtaqt u fil-moħbi kont kemm jista' jkun ngħix il-ħajja tiegħi ta' tifla. Kif tista' tispjegaħ li inti dil ħaġa li tiġi tgħidli forsi għax beqżis jew għax xi ħaġa x'inhija di? Mhux Alla kien li ħalaqni kif ħalaqni? Mela, issa miegħek. Weġibu ħalli nieqfu għall-break. Iwa, kif qed ngħidlek ħanieqfu għall-break. Ejja, weġibha, weġibha. Imnalla, le, imnalla u inti, għax kifu għena t-għata l-vina, għax sawa kalmajtna, sawa, sawa, mela, ħanej l ħaġa. L-ewel net l-isem Selin ġej minn ċelum li tfisser sema. Ok? Deċendi, għaxendit in ċelum tala fis-sema. Il-mulej, issa. Jiena illum l-ewwel darba li rajtek, ma nafekx minn għadamien. U inti l-ewwel darba li rajtni, u għet li m'għandix għada ta' qassis, għet li għadda. Għasal għal-punt, fadi. Iwa għot. Għot. Biex tasal għal-punt, xin nejt għazi. Ħallini, maħdi, maħħa. Ejja, waħda ka' waħda kolla ta' rak. Ejja, ejja, fadi, ejja, xin li demor brejk. Ejja, tiska, waħdi, waħdi, Iva, waħdi. Ejja, ejja. Le, ħanejde. Kull bniedem maħluq minn Alla huwa storja lih irrepetibbli. Dan bħal kristalli tas-silġ. Inkredibbli di, jgħidu ilek ix-xjentisti. L-ebda waħda mi bħal l-oħra. Mela tammetti li ħalaq Alla. Iwa qgħod! Iva tammetti li ħalaq Alla dik li qgħod. Beħudu hemm il dan. Ejja, ejja, ejja. Mela. Inti defsa, da, defsa. Ejja, dak xogħol. Ejja, għalhekk sirġu. Ejja, xi jispiċċa l-ħin, ikkonkludi fadi, ejja. Mela. Ħares lejja. Kull każ,
kull kas. Għandu rekka. Ejja, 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 xiri du murru brek. Ma nix il-kollu. Ejja, ma xiri te ċaġa u brek. Kull kas għalieħ. Jena meta jiġi bniedem u d-dimi, tista tkun inti, jena għat mammur mill-ewel ċum bommek, għax inti t-tisma l-istoria tijow mill-bidunet. Għax aħna maġunin mhux biss mid-demm u l-laħam. Kif ġejna, jiena uriet l-għajnejn żoroq minn ta' missieri u spallega wesajn. Il-karattru ta' missieri ġelliet tal-water polo. Imma ommi, meta timxi fi triq, rasa baxxuta tistħi. Ommi Lili, Lili, taf meta tittilha li dieħel is-seminarju? Ġurnata qabel. U tant ħadita bi kbira illi kienet marret għand il-ġirien tgħidilhom isma' mmurru kellmu wieħed tifel ħa joħroġ. Taf minn qabeż għalija missieri li kien ilu 40 sena ma jmur quddies. Għal la daħħ ħallih tindaħallux. X'irrid ngħid bija din. Kull storja ikas għalija. Ġifieri jien ma nistax ngħidlek illum it-tweġiba ċumbum, jien min jien biex jilek kull ma jil ninafek għaw 5 minuti ngħidlek dwar ħajtek jien. Ma sax nagħmelha. Fil-pubbliku dejt fuq ħajja kull ħadd. Lila Matti. Jien fuq il-pubbliku ma semmix ismijiet. Ma semmix ismijiet. Ħlef għax issar ġejt tifferoċċa. Ara ma din kont kalm. Imma mija, tifferoċċa. Mela. Ehi, u farizej. Te ċaġa pek ma lajra u xejtu mur brek. Jiena nikkonzenajt u għada. Meta kien ġi Fader Kevin hawnhekk u qal illi Alla ħoloqhom lill-omosessuali u Alla jħobbhom u jbielek ir-relazzjoni tagħhom, kieku taf Fader dak il-ġimgħa tiegħi kemm ċemplu ġenituri li kienu mkissra. Kienu mkissra u sabu refuġu dak li qal il-Fader. Jiena naħseb aħna inti l-ewwel wieħed. Għandna niskużaw ruħna ma' persuni bħal Selin. Għax ġalnihom ibagħtu wisq il-dawn il-nies. Ħanejlek ġalnihom ibagħtu wisq. Ikkonkludi ma nara xi jmorru bejn. Meta semma l-LGBTIQ u kompla radikola aw I li huma intersex li huma tfal li jitwieldu in-natura tagħhom ma tkunx taf jiġri dawn mhux bħali terġa' twil it-tifel, daw il-natura tagħhom it-tobba ma jkunx jafu jiddistingu meta jkunu trabi jekkhom mhix tifel jew tifla. Dak weġġaħhom ukoll. Mhux inti x'intu qed tikkonkludi. Dik hi oġġett li ma kien ma żilix. Okej, grazzi ħafna, waqfa qasira niġilura u nikkonkludu.